F'pajjiżna l-Grupp Vitals Global Healthcare se jkollu bord ta' persuni intiżi fil-qasam mediku bħala parti mill-Private-Public Partnership bejn il-Gvern u l-VGH fl-isptarijiet San Luqa, Caring Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U l-professur Albert Fenek li saftit ilu kien membru parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista se jkun parti minn dan il-bord. Spjega dan ma' Times of Malta Rem ta' Muluri u għet mid-diretturi tal-proġett li għal ukoll li l-bord se jkun magħmul minn 12 membru, il-kol esperti fil-qasam tas-saħħa. Tant li nofs dan il-bord se jkunu professjonisti Maltin. Fost dawn il-professur Albert Fenek li reżenja minn deputat parlamentari fih dan il-Partit Nazzjonalista minħabba l-impenji li daħal għalihom bħala direttur mediku kap tal-kardjoloġija fl-investiment tal-konsorzju Vitals f'Malta. Dan huwa l-istess konsorzju kritikat bl-aktar mod aħrax mill-kap nazzjonalista Simon Busuttil, kritika li baqgħet għaddejja sa dawn il-jiem bil-kap tal-oppożizzjoni jagħmel dan fir-risposta għall-budget u f'kull diskors politiku riċenti. F'Ġunju News kien tkellem mal-professur Fenek li kien aċċena l-istejjer inventati u l-affarijiet li n-nies jestrapolaw u jimmaġinaw dwar il-ftehim tal-Gvern Malti ma' grupp li ilu stabilit mal-100 sena.